Sa minn ġkuniti, is-seta kienet tiġri f'vini bħal velenu ħelu li ma stajt qatt nirreżisti. Twelit familja sinjura b'influenza li kienet tmur lil mill-fruntieri tal-Ludija. Ruma, il-Belt Eterna, kienet l-iskola tiegħi, mhux biss tal-erf, iżda wkoll tal-ambizzjoni. Tallimt nuża mhux biss is-sejf, imma wkoll in-nisġa komplessa tal-politika. Kull talima, kull kuntatt, kull ħarsa lejn il-lob tas-seta kienu jqanqlu l-ġuħ bla istijaj għal kontroll. Ma rridx biss nieħu sehem fil-logħba, kont nixxennaq li naħkimha. Mark Antonio rafija dak li ħafna kienu jibżgħu minnu, raġel lest għal kollox biex jikseb il-kuruna. Meta ħatarni re tal-Galilija, ħassejt l-ewwel toma ta' dak li kien se jsir l-ossessjoni tiegħi. Kien biss il-bidu, qisu l-ewwel platta ikla ta' seta li kont determinat li nibla kollha kemm hi. It-tluħ tiegħi ma kienx mingħajr tfixkil. Antipater, ir-rivali tiegħi, ipprova jwaqqani b'akkużi ta' tradiment. Imma jien kont aktar fin. Ħrabt lejn Ruma mhux bħala ġbajjar, iżda bħala strateġista. Ikkonvinċejt lil Ottavju bil-lealtà tiegħi, lealtà li rrid nistqar, kienet tintlewa skont il-bżonn. Il-premju kien il fuq mill-aktar ħolm ambizzjuż tiegħi. Re tal-Ludija, it-titlu kien idoqq f'widnejja bħal sinfonija trionfali. L-art kollha ta' Iżrael issa kienet taħt idejja. Kont wasalt fil-quċċata, imma ma domx ma skoprejt li biex nibqa' hemm kien se jkolli nieħu passi li kienu se jtebgħu ismi għal dejjem. L-ambizzjoni tiegħi kienet il-qawwa u s-saħħta tiegħi. Kull pass li ħadd lejn is-seta assoluta kien akkumpanjat minn del jikber ta' paranoja. Bnejt saltna, imma bi prezz l-umanità tiegħi stess. Is-seta li tant xtaq ġid prezz kbir. Kull jum fuq it-tron kont inħoss il-pis tal-kuruna jiżdied, mhux biss fuq rasi, imma wkoll fuq moħħi. In-nuqqas ta' fiduċja saret is-sieħba l-aktar intima tiegħi, fesfes li twissijiet ma' kull del, ma' kull ħarsa minn taħt tal-dawk tal-qorti tiegħi. Għajnejja li qabel kienu fissati fuq l-olaq ċaċett tas-seta, issa kienu jfittxu bla waqfin fil-kantunieri mudlama tal-palazz tiegħi. Kull tfesfisa kienet qisha komplott possibbli, kull ġest sinjal ta' tradiment fil-qrib. Kont nara l-edewwa kullimkien, fit-toroq ta' Ġerusalemm, fil-kurituri ta' dari stess, saħansitra fil-uċuħ ta' dawk li kont insejjaħ il-familja tiegħi. L-ossessjoni bis-sigurtà tas-saltna tiegħi kienet tiklili l-jiem u tisraq li l-irqad bil-lejl, bnejt fortizzi kbar, mhux biss biex nipproteġi lill-poplu tiegħi, imma biex inkejjen il-biżgħat tiegħi stess. Herodium, Masada, Ċesarija, monumenti tal-kobor tiegħi, imma wkoll ħabsijiet tal-biżgħat tiegħi li dejjem kienu qed jikbru. Kont neqret it-teddid qabel ma kien jidher. Ħbieb tal-bieraħ kienu jsiru għedewwa tal-lum, maqtula ma liċ kien sinjal ta' nuqqas ta' lealtà. Il-familja tiegħi stess ma kienx il fuq mis-suspett. Ulied, nisa, raba, ħadd ma kien meħlus mill-paranoja tiegħi. Il-biża' li nitlef it-tron tiegħi kien bħal dudu jgerrem ir-raġuni tiegħi. Kull deċiżjoni, kull digrit, kull sentenza tal-mewt kienu dettati minn din il-biża' kostanti. Sirt dak li l-aktar kont nibża minnu, tiranni mdejjaq, priġunier tan-nuqqas ta' fiduċja tiegħu stess. Hekk kif is-saltna tiegħi baqgħet sejra, il-linja bejn il-għaqal u l-paranoja bdiet issir dejjem irqa'. Kont rebbaħt saltna, imma kont qed nitli fil-battalja kontra x-xegħten ta' ġofija. Il-prezz tal-kuruna kien moħħi f'siktu u kont inħallsu kuljum bimax li dejjem jikber. Il-palazz tiegħi, li dari kien simbolu tar-rebħa tiegħi, inbidel fortizza ta' solitudni. Imdawwar bħitan tal-ġebel u s-suspetti, kont insaltan fuq saltna tad-dellijiet, fejn kull wiċċ kien maskra, u kull kelma forsi tħabbira tal-waqa tiegħi. Il-kuruna li tant xtaqt kienet titlob sagrifiċċji, u jien kont lest inħallasom bid-dem tal-oħrajn. Il-kefrija tiegħi saret leġġendarja, mantelli swed li kont nilbsu b'taħlita ta' burija u ħtiġa. Il-erda tal-innoċenti, hekk sejħu l-ordni l-aktar infami tiegħi. Meta smajt xnijat dwar it-twelid ta' Eludi f'Betlem, il-biża' ħakimni. Ma qatx naħsibha darbtejn. Ordnajt il-mewt ta' tfal kollha taħt is-sentejn fil-bell. Il-biki tal-ommijiet u skit tal-bennina vojta ma ċaqilqunix. Dan kien il-prezz tas-sigurtà tat-tron tiegħi. Iżda l-brutalità tiegħi ma kienx limitata għal barranin. Il-familja tiegħi stess daqu t-toma morra tan-nuqqas ta' fiduċja tiegħi. Marjamne, il-mara maħbuba tiegħi, ġiet maqtula fuq suspett ta' tradiment li qatt ma pruvajt. Ulida, il-werita tiegħi stess, kellhom l-istess destin. L-imħabba li darba ħassejt għal-jom inbelet min-nar tal-paranoja tiegħi. Il-qtil sar l-għodda tal-gvern tiegħi. Kunsillira, assisin, saħansitra l-eqreb konfidenti tiegħi, ħadd ma kien il-bogħod mill-korla tiegħi. Kull qtil kien iġġustifikat f'moħħi bħala ħażen meħtieġ, sagrifiċċju fuq l-artal tal-istabilità tas-saltna. Bnejt imperu fuq l-adam tal-edewwa tiegħi,
kemm dawk veri kif ukoll dawk immaġinarji. It-toroq ta' Ġerusalemm kienu jirreċtaw ismi bil-biża'. Jien kont Erodi l-kbir, imma wkoll Erodi t-terribli. Il-kobor tiegħi kien imkejjel bil-biża' li kont inqajjem. Il-vjolenza saret il-lingwa tiegħi, il-kefrija, il-firma tiegħi. Kull att brutali saħħaħ is-seta tiegħi, iżda kien ruħi. Kont immexxi saltna Anja, iżda bi prezz ta' modija ta' ġisem mejjet u dmuħ. Fis-skit tal-lejl, xi drabi kont nistaqsi lili nnifsi jekk il-prezz kien xogħli wisq. Iżda filgħodu, hekk kif inħoss il-pis tal-kuruna fuq rasi, kont inwarrab dawn id-dubji. Is-seta kienet titlob sagrifiċċji u jien kont determinat li nżomma ikun xi jkun il-prezz. Il-wirt tiegħi kien se jinkiteb bid-demm, ismi mfakkar bil-biża'. Iżda f'dawk il-mumenti dak kollu li kien jgħod kien li nżomm it-tron tiegħi, anki jekk dan kien ifisser li noqgħod fuq munsel ta' katavri. L-imħabba u s-seta rari jimxu jitfid, u f'ħajti din il-verità wrid ruħha b'mod bl-aktar mod ta' uġieħ. Marjamne, is-sultana tiegħi, kienet ix-xemx li madwar ddur id-dinja tiegħi. Ġmila u l-intelligenza tagħha kienu jaffaxxinawni, iżda qajmu fija wkoll għajra qrida li fl-aħħar mill-aħħar kienet se tiblaħħa. Qalbi madankollu kienet kbira u mhux stabbli. Nisa oħra daħlu f'ħajti, kull waħda ġib magħha alleanzi ġodda, tfal ġodda u bla ma tonqos komplikazzjonijiet ġodda. Il-palazz tiegħi sar bejta tasrib fejn kull bissima kienet taħbi ambizzjoni u kull tfesfisa ġor il-velenu tal-intrigu. U lidi, frott ta' qdiet differenti, kibru f'ambjent ta' rivalità qalila. Kull wieħed minnhom kien jaraf liħor ostaklu għat-tron għadu li kellu jinqered. Jien kont nara dan l-ispettaklu b'taħlita ta' dburija u apprensjoni, inħeġġeġ l-ambizzjonijiet tagħhom filwaqt li kont nibża mit-tradimenti tagħhom. In-nisa f'ħajti ma kinux sempliċement spettaturi f'dan il-lob tas-seta'. Kull waħda kellha l-aspirazzjonijiet tagħha, in-networks ta' influwenza tagħha. Kienu jinżġu l-intriġi tagħhom fil-kurituri tal-palazz, jirreċtaw f'widnejn it-tajba, jimmanipulaw il-ħbula tas-seta' bħila li ma stajtx ma nammirax u nibża minnha. Il-qorti tiegħi kienet palk fejn drami ta' mħabba, tradiment u ambizzjoni kienu jiżvolġu kuljum. Jien kont id-direttur ta' din id-dram mudlam, iżda ħafna drabi kont nistaqsi lili nnifsi jekk ma kontx ukoll wieħed mill-atturi, immanipulat minn forzi li ma kontx nifhem għal kollox. L-intriġi kienu joktru bħal ħaxix ħażin f'ġnien mitluq. Akkużi ta' komplott kienu jtiru minn naħa l-oħra. L-aħwa kienu jduru kontra xulxin, in-nisa kontra żwieġhom. U jien, fiċ-ċentru ta' dan it-taqlib, kont nipprova nżomm il-bilanċ, konxju li kull pass fal seta' jkun fatali. Kull alleanza ġdida, kull żwieġ ġdid, kien mossa kkalkulata fuq id-damira l-kbira tas-seta'. Iżda l-prezz ta' dawn il-manuvri politiċi kien għoli. L-imħabba, jekk qatt verament eżistiet, ġiet issagrifikata fuq l-artal tal-ambizzjoni. Fl-aħħar mill-aħħar, sibt ruħi waħdi, imdawwar b'familja li ma stajtx nafda, f'palazz mimli sigriti u gideb. Is-seta li tant xtaqt kienet avvelenat ir-relazzjonijiet kollha tiegħi, u bidlet dari f'kamp tal-battalja fejn l-unika regola kienet li tibqa' ħaj. Ruma kienet il-kolossu li kien jitfaddel tiegħu fuq id-dinja kollha magħrufa. Kont naf li s-saltna tiegħi, is-seta tiegħi, l-eżistenza tiegħi stess kienu jiddependu mill-favur ta' dan il-ġgan. Ir-relazzjoni tiegħi ma' Ruma kienet żifna delikata, logħba ċess milagħba fuq xifer tardum. Sa minn żmien żgħożiti f'Ruma, tallimt inbaħħar fil-mijiet imqalba tal-politika imperjali. Rajt is-seta tinbidel minn tal-oħra, minn Ġulju Ċesri għal Mark Antonju, u fl-aħħar għal Ottavju, li kellu jsir Awgustu. Kull bidla kienet teddida u opportunità. Meta waqa' Mark Antonju, ħafna ħasbu li kien wasal it-tmiem tiegħi. Wara kollox jien kont il-protett tiegħu. Iżda huma sottovalutaw il-kapaċità tiegħi li naddatta. Ivvjaġġajt lejn Ruma mhux bħala supplikant, iżda bħala alletat potenzjali. Quddiem Ottavju biddilt il-lealtà ta' qabel tiegħi f'vantaġġ. U rejt li nnifsi bħala mexxej kapaċi swar kontra l-instabbilta fil-Lvant. L-istrateġija tiegħi rnexxiet. Ottavju mhux biss samni fuq it-tron, iżda kabbar is-saltna tiegħi. Sirt ir-rappreżentant ta' Ruma fil-Lvant, estensjoni tas-seta' imperjali. Kienet pożizzjoni ta' prestiġju, iżda wkoll ta' periklu kostanti. Kull deċiżjoni li kont nieħu kellha tqis mhux biss l-interessi tal-ludija, iżda wkoll il-kapriċċi ta' Ruma. Bnejt tempji u bliet fġieħ l-imperaturi, konxju li kull ġebla mqiegħda kienet affermazzjoni tal-lealtà tiegħi. Iżda l-bilanċ kien prekarju. Il-poplu tiegħi, il-Lut, kienu jħarsu b'suspett lejn il-qrubija tiegħi mar-Rumani. Għal Ruma jien kontra klient utli, iżda dejjem taħt suspett. Kont nipprova nissodisfa żewġ sidin li ta' spiss kienu jitolbu affarijiet opposti.
id-del ta' Ruma kien jitfadel fuq kull aspett tas-saltna tiegħi. L-edewwa interni tiegħi kienu jafu li kelma ħażina f'Ruma seta' tfisser il-qerda tiegħi. Kont ngħix bl-arfin kostanti li s-seta tiegħi, kemm kienet tidher vasta, kienet mogħtija minn forza akbar. Fl-aħħar mill-aħħar, ir-relazzjoni tiegħi ma' Ruma kienet kemm l-akbar qawwa tiegħi kif ukoll l-akbar dawfija tiegħi. Ollitni għal oljiet li qatt ma kont nilħaq waħdi, iżda wkoll rabbitni ma' destin li ma kienx għal kollox tiegħi. Kont sultan, iżda sultan li kien jiddependi mill-favur ta' imperu l-bogħod. Is-seta għandha ħafna edewwa, iżda l-ebda wieħed daqshekk perikoluż daqs dak li ma tafx bih. Kien hekk li l-aħbar ta' tarbija li kienet għadha kif twildet f'Betlem saret l-akbar teddida għas-saltna tiegħi. Tarbija kienu jgħidu destinata li tkun is-sultan tal-Lud. Kliem sempliċi iżda li ċaqlaq il-pedamenti ta' tron tiegħi. Meta l-maġi mill-Vant waslu Ġerusalemm, ifittxu dan is-sultan li għadu kif twilet, ħassejt is-silġ tal-biża li jiġri f'vini. Il-mistoqsijiet innoċenti tagħhom kienu jġorru l-pis ta' profezija li kienet tedded dak kollu li kont ġilit talih. Sejjaħt lis-saċerdoti u l-iskribi nitlob tweġibiet. Betlem qalu. Il-Messija kellu jitwilet f'Betlem. Dawk il-kliem daqqu bħal sentenza tal-mewt għas-saltna tiegħi. Sultan Ludi, mhux impost minn Ruma, iżda magħżul mill-poplu tiegħu stess, kien l-arħolma li dejjem żajt minna. Baqgħet il-maġi lejn Betlem, namelta birruħi li kelli interess li nadura dan is-sultan il-ġdid. Fil-verità, rid insib it-teddida neqrida qabel ma tikber. Iżda huma ma ġewx lura. Il-pjan tiegħi falla u l-paranoja ħakmet lili. Kien hemm li ħadd id-deċiżjoni li kellha tebba ismi għal dejjem. Ordnajt il-mewt ta' tfal kollha taħt is-sentejn f'Betlem u fl-inħawi tagħha. Għatta brutalità li ma jistax jissemma. Iżda f'dak il-mument der li l-uniku mod kif nassigura t-tron tiegħi. Il-biki tal-ommijiet u skit li segwa baqgħu jdejqu l-jiem u l-lili tiegħi. Kont neħejt teddida jew hekk ħsibt iżda bliema prezz. Il-biża' minn dan is-sultan imbassar, dan il-Messija, sar ossessjoni. Kull tfesfisa ta' ribellioni, kull ħarsa ta' sfida mill-poplu tiegħi, kienet iġġelni naħseb, wow. Is-sultan ħarab. Dan l-enigma, din id-delta sultan li seta' jkun niġsu l-aħħar snin tiegħi. Is-saltna tiegħi kienet tifjorixxi f'ħafna aspetti, iżda kont insaltan fuq poplu li kien qed jistenna bil-ħerqa mexxej ieħor. L-ironija ma ħrabitlix jien li kont dedikajt ħajti biex nibni saltna, issa kont imdejjaq mill-possibilità ta' sultan li ma stajtx nara jew immiss. Sal-aħħar nifs tiegħi, ix-xbija ta' dan is-sultan misterjuż baqgħet tittajjar fuqi. Kont bnejt palazzi u fortizzi rebbaħt artijiet u qlub, iżda fl-aħħar l-akbar biża' tiegħi kienet tarbija mwilda f'maxtura, sultan li l-kuruna tiegħu ma kinitx tad-deb, iżda ta' xi ħaġa li qatt ma stajt nifhem. Ismi Erodi jidwi matul is-sekli, iżda mhux kif kont nittama. Bnejt monumenti kbar, kabbart bliet, ollejt it-tempju f'Ġerusalemm għal glorja bla preċedent. Madankollu mhux għal dawn il-kisbiet li jiftakruni. Il-wirt tiegħi udel skur fl-istorja tal-poplu tiegħi. Fit-toroq ta' Ġerusalemm, fis-sinagogi tal-Ludija, ismi jingħad biża' u stmerrija. Jien it-tiran, il-qattil tal-innoċenti, is-sultan li tebba tron tiegħu bid-dem tal-familja tiegħu stess. Kull ġebla li qgħid, kull digrit li firmajt, jintesa' quddiem l-għajjat tal-ommijiet ta' Betlem. It-tfittxija bla waqfin tiegħi għas-seta bidlitni f'mostru f'għajnejn il-poplu tiegħi. Ma jarawx is-sultan li ġab il-prosperità u l-istabbiltà, iżda r-raġel li sagrifika kollox u lil kulħadd fisem l-ambizzjoni tiegħu stess. Il-paranoja tiegħi, l-atti ta' kefrija tiegħi, saru leġġendi, stejjer biex ibeżżaw tfal u jwissu l-mexxejja. It-tempju, l-akbar xogħol tiegħi, suppost kellu jkun il-monument tiegħi għall-eternità. Iżda saħansitra din il-meravja hija mtebba bil-memorja ta' kif trattajt lis-saċerdoti, ta' kif impjonejt ir-rida tiegħi fuq it-tradizzjonijiet sagri. Għal ħafna mhuwiex simbolu ta' devozzjoni, iżda tfakkira kostanti tal-prezz tas-saltna tiegħi. Dixxendenti tiegħi stess iġorru l-pis tal-ismi. Erodianun sar sinonimu ta' tradiment, ta' kollaborazzjoni ma' Ruma bi prezz għal poplu stess. Kull ġenerazzjoni titqabad biex teħles mid-del li xħed fuqhom. Fl-istorja ludija, jien l-arkitip tal-mexxej korrott, tat-tiran li qiegħed l-interessi tiegħu qabel dawk tal-poplu tiegħu. Is-saltna tiegħi istudjata mhux bħala eżempju xi jsegwu, iżda bħala twissija dwar il-perikli tas-seta assoluta. Ironikament, it-tfittxija ossessiva tiegħi biex niftakar żgurat li qatt ma ninsew. Iżda mhux bil-mod li xtaqt. Kull darba li jisemma ismi jiġi akkumpanjat minn roda, fakkira tal-orruri li bniedem jista' jwettaq fisem l-ambizzjoni. Jien, li rid inkun Erodi l-kbir, niftakar bħala Erodi terribli.
Il-wirt tiegħi mhuwiex ta' kobor, iżda ta' terrur. Mhux ta' mħabba, iżda ta' biża'. Mhux ta' rispett, iżda ta' twissija. Huwa wirt li jippersisti, marka li ma titħassarx fl-istorja ta' poplu li jinsaltan fuqu, iżda qatt ma fint tassew. It-tmiem wasal mhux kif kont nimmaġina. Mhux fil-battalja, mhux min assasin, iżda bil-mod bluġieħ fis-sodda tiegħi stess. Il-mewt li jien kont qassamt b'mod daqshekk liberali, issa kienet iddur madwari, tidħak bl-isforzi tiegħi biex naħrab mill-abbrakkjar tagħha. Ġismi li darba kien qawwi u imponenti sar il-ħabs tiegħi. U ġieħ kbir kien jkun smani lejl u nar. X'ironija krudili, jien li kont nikkontrolla l-ħajja ta' tant nies, ma stajtx nikmanda l-ġisem tiegħi stess li kien qed jitħassar. Iżda ma kienx biss l-uġieħ fiżiku li kien idejjaqni. Id-dellijiet tal-passat kienu jismu quddiem għajnejja bid-deni. U ċuħ ta' dawk li kont ikkundannajt kienu jħarsu lejja mill-ħitan tal-palazz. Marjamne, il-mara maħbuba tiegħi li ġiet maqtula. U Lidi, vittmi tal-paranoja tiegħi. L-innoċenti ta' Betlem. Kollha kemm huma akkużaturi sikta fil-mumenti finali tiegħi. Il-ħtija, emozzjoni li kont suppressajt għal tant żmien, issa ħarġet b'saħħa sħiħa. Kull deċiżjoni, kull att ta' kefrija kien jiżen fuq il-kuxjenza tiegħi bħal muntanja. Kont bnejt saltna, iżda bi prezz tal-umanità tiegħi stess. Fil-mumenti ta' ċarezza tiegħi, ippruvajt niżgura l-wirt tiegħi. Tajt ordnijiet biex nobli lut jiġu maqtula wara mewti, niżgura li jkun hemm luttu f'Ġerusalemm, anki jekk mhux għalija. Dimostrazzjoni tal-aħħar tas-seta' eku patetiku tas-saltna ta' terrur tiegħi. Il-werrita tiegħi kienu jduru bħala vultuni bil-kemm jaħbu l-impazjenza tagħhom. Stajt nara f'għajnejhom il-kalkolu kisaħ, l-antiċipazzjoni ta' mewti. Is-saltna li għalija kont ġilid tant kienet se tinqasam, tiġi kontestata, possibilment meqruda. Dak kollu li kont bnejt kien se jiġġarraf mal-aħħar nifs tiegħi. Fl-aħħar iffaċċjajt l-akbar biża' tiegħi, l-insinifikanza. Minkejja s-seta kollha tiegħi, il-kisbiet kollha tiegħi, kont semmut bħal kull bniedem ieħor. Il-kuruna li għalija kont issagrifikajt kollox ma setax issalvani issa. L-aħħar ħsibijiet tiegħi kienu taħlita kaotika ta' dispjaċir u difiża ostinata tal-azzjonijiet tiegħi. Kont sultan kbir? Kont ġib prosperità u stabbilta lill-ludija? Il-vuċijiet li jakkużawni f'moħħi ma setgħux jisktu. Hekk, f'agonija, imdejjaq b'uġigħ fiżiku u l-ħtija ta' ħajja ta' kefrija, ħallejt din id-dinja. Is-saltna tiegħi, is-seta tiegħi, ħajti kollox spiċċa mhux brada, iżda b'gergir ta' uġigħ u rimors. L-istorja tiegħi hija xhieda tan-natura korrużiva tas-seta assoluta. Aspirajt għal kobor, iżda ħallejt wirt imtebba bid-demm u l-biża'. Ħajti kienet battalja kostanti bejn l-ambizzjoni u l-paranoja, bejn it-tfittxija għall glorja u l-biża' tat-telf. Bnejt saltna, iżda tlifthom l-umanità tiegħi fil-proċess. Is-seta mingħajr kompassjoni hija saħta, mhux barka. Issa inħallik twissija u talba. Tħallix l-għaċċa s-seta jamik kif għamalili. Fittex l-erf li ħrabli, il-fema li qatt mal-ħaq. L-istorja tiegħi se tibqa' bħala tfakkira mudlama tal-perikli tas-seta bla rażan. Iżda ftakar, il-wirt veru ta' mexxej mhuwiex fil-biża' li jispira, iżda fl-imħabba li jikkultiva. Sallaqa li mistana.